Dan l-istaġun ta' Prime Time ħan ibdeħ bil-kbir miħaj l-lejla Kit Demicoli. Kif għanna Kit? Tajbin. Kifint? Jien nista' niġi ngħidlek merba. U mela. Kifint? Tajbin ta' sissa. Kit, jiena għandi ħafna mistoqsijiet għalik għan noħodlok id-dettalji mill-ewwel għax għandi kurzita biex nara naqra das-sajf kif qattajtu. Isem ikun jom. Kit Demicoli. Kit Demicoli. Data ta' twelid. 17 ta' frar 1982. Iġifieri frar li ġej. Nagħlqu 40. 40, ħan saqsik fuq għadi wkoll. Fejn inti mwieled, Kit? Imwieled il-Pjeta. Pjeta. Residenti. Issa r-Rabat. Rabat. Rabat. Aw erba' mir-Rabat fl-istudio qed isaqsu jekk intix Paulist jew Giuseppin. Ifhem jiena noqgħod innaħa tal-Giuseppini fil-qalba. Tal-Giuseppini, allura nkunet niċħadhom jekk ngħid Paulin. Allura tiġi Giuseppini. Niġi Giuseppinu. Professjoni. Issa di diffiċli ftit. Bej self-employed u l-kamra tal-kummerċ jisu bej n-nofs. Però xorta waħda tiqpa xandar. U neqpa xandar. Xandar. Kit, frar li ġej 40. Ekku. Qed taħseb fuq u dal-fatt hekk li ħad il-ħaq l-40. Ejja ta', ħsibt fuq u kważi. Dan numru jisu motivani biex nibda naħseb jien xirrit minn ħajti, anka biex noħod deċiżjoni li nitlaq mill-aħbarijiet. Kienet dan numru 4-0 li jisu beda. Jisu xejn li bozza hekk f'ħajti waqt il-pandemija meta kellna aktar żmien biex naħsbu, għax kellna aktar ħin fuq dejna tipu, u bdejt ngħid kosu 40 issa. Mu jgħidu life begins at 40. Issa biex timmarka hekk da traguard tal-40 sena. Qed tippjana xi ħaġa partikolari għandek xi mira. Nixtieq kont qed naħseb li nipprova nagħmel maratona tal-ġiri. Ġieli għamilt inti male? Imma jiena għamilt in-nofs maratona, l-nofs maratona tkun 21 kilometru, maratona 42 kważi 43 kilometru. Imma tant kemm tikkon smaħin biex titħareġ għaliha għax mhux kemm taqbad u tgħid tagħmilha. Li ma nafx kemm għandi ħin biżejjed biex nikkommetti li nagħmilha. Xil-ġiri bħal kull ħaġa oħra fil-ħajja kemm titfa' fih tiklura. U għawek qegħdin naraw ritratt ta' meta għamilt in-nofs maratona. Jien għandi kurżità Kit. April li għadda dakinhar li kont se taqra l-aħħar darba l-aħbarijiet, inti u tagħmel l-ingravata qudiem il-mera, x'beda għaddej mir-rasek? Tibda tgħid daw is-snin kollha naqra l-aħbarijiet u mbagħad tgħid. Anke naħseb fija kważi ta' mozzja da' ruħek, tgħid illum ħad tkun l-aħħar darba li ħa naqra l-aħbarijiet wara ma nafx 5,000 aħbarijiet li qrajt f'ħajtek. U allura jisu jkun hekk tkun vera f'seta' qalb m'hemmx kelm oħra bil-Malti tgħid għax di vera xi ħaġa li tatni gost, tatni sodisfazzjon. Aġnitni u kienet importanti f'ħajti u issa jisu bħal meta jkollok tarbija, twellida, tikber u mbagħad wara ċertu żmien xi tiġi l-adolexxenza żożija tħallija. U jien hekk jisni ħassejt li għamilt. Kienet jibsa biex wasal ta' deċiżjoni? Kienet jibs, imma kont naf li xi darba rrid noħodha. Għax kont naf li tista' tagħmel ħajtek kollha bħal taqra l-aħbarijiet u teqpa fil-ġurnaliżmu, imma dejjem kont ngħid u nerġa' niġi lura l-di ta' 40. Lil-ħajja hemm ħafna iktar minn sempliċiment taqra l-aħbarijiet. Jisni bdejt ngħid it-tieni sodisfazzjon noħu gost nagħmilha, imma minn hawnhu 5 snin oħra, 10 snin oħra, ħatiqpa t-tieni gost bl-istess mod u dak il-gost li kelli 15-il sen ilu meta bdejt naqra l-aħbarijiet beda mhux jonqos, ma beda jnejnek bil-Malti. Jindara wkoll. Jindara. U mbagħad ifhimni bħal kulħaġa oħra datna qed naħdmu f'industrija fejn kif jgħidu f'kollox u meta tibda mhux tikber għax aħna għadna relattivament żgħar, xorta. Ma meta tibda tikber, ovvjament naturali li n-nies jgħidu m'hemmx għażliet oħrajn jew inkella. U anke din mod personali trid esperjenzi ġodda, eċċetera. Le, preċiżament dak li qed tgħid inti. Jiġifieri jien bdejt ngħid ħan ipprova nagħmel esperjenzi ġodda fil-ħajja li mhux neċessarjament kieku nagħmel. Kit, immaġinajt li segwaċi tiegħek ħajkollhom ir-reazzjoni li kellhom meta ħarġ l-aħbar? Laqas qatt. Laqas qatt, issa jew illum għax forsi bil-medja soċjali, imma jiena qatt ma bsart li ħadd ispiċċa event nazzjonali kważi. Meta kont ħabbart fi frar li ħanispiċċa mbagħad meta spiċċajt qatt ma bsart li ħajkun hawn ir-reazzjoni
li lilek letteralment. U żgur għamlu lek l-aħħar qari tal-aħbarijiet iktar diffiċli jum qed tafhem barra. Fil-fatt fil-bidu tal-aħbarijiet qed tlaqqas ħana salsa l-aħħar jien ħankun onest miegħek għax tant kemm kont emozzjonat fil-bidu merħba l-aħbarijiet ta' tmien jew tgħid l-ewwel biċċa aħbar li qed mhux ħana salax. Telat li sawq l-hawnhekk u bdejt ngħid mhux ħana sal għax tant kemm jgħaddu lek ħsibijiet minn moħħok. Però ta' professjonist li inti rnexxielek. U b'xi mod jien nexxielek. Kit, jien għandi kurżità kbira x'jien naf li inti fanatiku tat-Taljani. Da' sajf kif hexta l-esperjenza tal-Euro. Fem, kien sajf sabiħ, ma nistax ngħid li ma kienx. Fejn rajt għall-finali. Mela dak meta stajna nerġgħu nivvjaġġaw kien lejn ħabta ta' Mejju meta ħarġu ġew bdew jiġu l-axkat il-restrizzjonijiet. U pratikament n-nies bdew isifru u jiena l-sħabi u l-Alexja l-mara u hekk qed tilhom isma' jien għandi ġo qalbi qed inħoss l-Italjani se jitilgħu sal-finali tal-Euro. U kulħadd qal lek għandu inti ma nafx ma jwed toħlom jew tesaġera. Ma nixtieq. Qed tilhom għax fl-2006 meta saru Champions tad-dinja, l-uniku dispjaċir li għandi li ma stajx niċċelebra għax kont insertajt l-Olanda fuq kors u ma segwejt xejn. U ma stajx niċċelebra għax l-Olanda mhux ma tantx hemm komunità bħal Malta u l-Italja ta' nies jżommu ma' Taljani. U bażikament biex ma tawallek x'għed tilhom jiena rrid inkun l-Italja. U mort. U mort l-Italja. Mhux kien hemm l-Italja dakinhar tal-finali tensjoni. Dakinhar tal-finali kien hemm tensjoni kbira. U morna rvieto aħna jisu sija l-barra minn Ruma kważi jiġi. Sija l-barra minn Ruma, sija u kwart il-bot minn Perugia. Ara kif spiċċat il-partija. U mbagħad spiċċat il-logħba ma għadniex ma' nies, ħankun onest. L-ewwel morna ġo pizzerija, ma bdejn qatalu l-internet u fil-kulħadd qamu telaqlu l-barra. Fit-tmim l-ewwel taqsima morna fil-kamra fejn kont qed noqogħdu. U mbagħad xi spiċċat il-logħba morna soqna lejn il-pjazza ta' Orvieto. U rajna n-nisi ċelebraw. Qed nitkellmu fuq il-futbol fl-ewwel ta' Settembru li għadda inti kont qiegħed fil-grawn nazzjonali u esperjenzajt il-logħba storika rebħa li kellu tim nazzjonali. Dik kważi ngħidlek iktar emozzjonanti minn tal-Italja għax bħala Malti toħu gost li pajjiżek u tim nazzjonali tal-futbol jirbaħ logħba tat-tazza tad-dinja għall-kwalifikazzjoni tat-tazza tad-dinja kontra tim li huwa fil-klassifika tal-FIFA iktar kwotat minnek kontra Ċipru u li tara lil Maltin jiddominaw u jirbħu. Xi ħaġa hekk vera jaqbdek il-bart nerġa' nirrakkontah se wara dakinhar. Irrakkuntajt lilek kif ħriġt mill-istadium kien hemm anzjan kważi kważi beda jkomu veruħu. Mela dal-anzjan qalli li kien qed hemm l-ewwel rebħa ta' Malta kontra l-Greċja la naf qalli 50 sena ilu, kważi 50 sena ilu, u kien hemm meta l-Maltin rebħu kontra l-Griegi, għandek u rebħu tnejn b'xejn. U jidher li skontu jekk minister iżball dik kienet l-ewwel rebħa tal-futbol fl-istorja tat-tim nazzjonali Malti. Kit, ħanifu għal waqfa żgħira ta' riklami, però kif niġu lura għandi ritratt għalik u nixtieq nisma' naqra iktar dwar dan ir-ritratt u nixtieqek tirrakkunta li naqra din iż-żieda minn fejn ġiet. Ħamorru għal waqfa żgħira ta' riklami tajjeb, nibgħu hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma kollox tista' tkun sfida, speċjalment meta tkun b'enerġija baxxa. B'xorti tajba hawn berokka. Pakkjat mimli vitamini B u minerali essenzjali, inklużi vitamini bħal B1 ippruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berokka ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor, u issa ftakar biex iżomm il-kaxxi ta' berokka għax dawn jissalfu f'berokka b'xejn għalik. Aqqat 6 punti. Ibgħat il-pakketti vojta flimkien mad-dettalji tiegħek f'dan l-indirizz u tirċievi voucher biex tiġbor pakket berokka b'xejn mill-ispiżjar. Kun ċert li l-prodotti berokka li tixtri kollhom din il-marka biex ikunu eliġibbli għal din l-offerta. Berokka, feel energized. Kun food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Made with love. Mm-hmm.
Life flows on. Dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilgħakom lura l-prime time jgħad fil-kumpanija tajba ta' Kate Demicoli qabel waqafna r-reklami Kate. U rajtek ritratt kont qiegħed bil-qiegħda ta' sliema bil-kelb fuqek. X'ismu? Bertu dak. Kemm ilu għandek? Dak mhux tiegħi, dak mhux tiegħek. Jisni babysitter tiegħu ġieli. Le, mhux tiegħek. Dak taħdib Azizi tiegħi u Aziz tiegħi u dak il-dakinhar kont babysitter jiena u Alexia konna ftit ħadniulhom. Għadna nduru ftit miegħu għal ftit sal. X'derlek issek li ovvjament. Oġbitni l-biċċa tax-xogħol. Oġbitek tant li taħseb li għandek iżid? Naħseb għandi xi darba jkolli. Imma x'għad tgħidli? L-uniku li qed iżommni lura naħseb bħal ħafna persuni oħrajn li m'għandhomx klib id-dar huwa l-impenn li nkun 100% ddedikata li jeħ jew meta nsiefer x'nagħmel eżatt dal qatt hemm 2% ta' moħħi li għadhom moħħi għadu mhux 100% ċerti jekk għandix nagħmel. Tajjeb li taħsebha, però taf xejdu bil-Malti. Isem id-darba. Waqta darba. Waqta darba. Lien naħseb għandek raġun. Isma, din semmu lill-Alexia. Kemm għalaq dis-sena miż-żewġ kit 8 jew 10? Għalaqna 10 snin. 10 snin. Iżgur, f'Ġunju, fl-erba ta' Ġunju. Għalaqt miż-żewġ. Jillaqatna ħafna dak il-post li għamilt dak in-nar tal-anniversarju. Fejn ktibċa il-kumment tiegħek kien jgħid stajt nevita dal-mument imbarazzanti. U għax dak, inti taf kemm ikun hemm emozzjoni dakinhar u kemm tiddub tipprepara msi kemm niżżewweġ f'daw l-aħħar sena u nofs saħseb wara. Aħna ma kenniex dak il-martirju li għaddew minnu l-koppju li żżewġu tal-aħħar, imma jien l-uniku martirju personali li għaddejt minnu li dak il-mument x'inġejt li ħandaħ li l-aċċurkett xin najva li xulxin formalment, dal xafek ta' ċurkiet marriċ jitħol xej. Oda, fader ċajs ta' buħan, beda jitħaq. Ma nafx għamil jek għamil xinaq xej kellu xinaq rara u mbad daħal. U probabli iktar ma tibda tipprova ta' mel pressjoni iktar għaru. Għadu li għal xej. U msomma mbad minna u minnem daħlitu wik jenet. Daħlet iċurkiet. Kella t-żoġ t-nanfisa. Ej, kella t-daħlu. Kella t-għamil. Ma għamilna li sbaħ minuta, dak il-ħin minuta tarom sija u nofs. Pero smani, affarijiet bħal daw jagħmlu l-ġurnata iktar memorablu u jkollhom iktar stir rakkonta ġvera. Kit, grazzi ħafna tal-ġejt tiltaq miegħi lejla. Ħad gost li stidinti. Napprezza li ġejtin. Grazzi, għandi ftit regali żgħar biex nuri apprezzament tal-ġejt tiltaq miegħi lejla fil-fatt naf il-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva immens u għalhekk grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll grazzi għal Fjord Vita ħanagħmlulek il-ħajja naqra iktar sempliċi u faċli fil-kċina għax fil-fatt għandek selezzjoni sabiħa ta' cheddar cheeses differenti li tista' tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek. Grazzi ħafna u l-kumplament. Grazzi Owen, sellem il-kulħadd. Grazzi ħafna kien. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla qabel ma nħallikom nixtieq ngħidu kompetizzjoni li hija miġuba lilna grazzi għal Gino ċans tagħkom li terbħu rigal biex tiħdoħseb il-kura tal-ġilda tagħkom biex tipparteċipaw sempliċi ħafna. Idħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonniċi.tv u hemmhekk irrispondu domanda sempliċi li ser issibu miġuba lilna grazzi. Għalginom, meta tirrispondu dik id-domanda tkunu qegħdin fiċ-ċans li tkunu intom ir-rebbieħa, tkunu qegħdin fiċ-ċans li terbħu rigal biex tieħdu ħsieb il-kura tal-ġilda tagħkom. Inħalli f'idejkom biex tipparteċipaw u minn hawnhekk jien ngħid grazzi lil Gino tas-support tagħhom lejdin il-produzzjoni. Jien nixtieqkom il-kumplament tas-serata it-tajba ngħidulkom grazzi tal-li kontu miegħi, però kif kontu miegħi il-lejla, kunu miegħi wkoll il-ġranet kollha ta' din il-ġimgħa u x'vera għax kuljum għalikom għandi mistiedna interessanti. Għada fit-8 u kwart ħajkolli miegħi lill-kantant, kompożitur, mużiċist Filip Vella. Rajnieh mużika f'Marzu li għadda, Filip jiddikjara li mhux se jerġa' jħossem bħala kantant f'mużika. Għalfej, insiruna fuq għada. Sa tant lejl tajjeb. Ciao. We'll be right back.